Il-kelma tiegħi lil kull min qiegħed jismana llum huwa messaġġ ta' tama. Tkun f'liema ċirkustanza tkun, id-dinjità tiegħek ma jisraqilek ħadd. Anke tħossok mafus jew umiljat, ftakar li inti maħluqa xbiha Alla. U jekk li ben waħdini li sar bniedem illum jiddi fi sbuħija kbira, il-messaġġ li jrid jagħtina huwa li aħna wkoll meta nkunu ħaġa waħda ma' Ġesu, jiġri x'jiġri, inkunu kemm inkunu mafusin, qatt ma nistgħu nitilfu li aħna u li Alla. U l-ebda bniedem, l-ebda seta ma tħassar id-dinjità tagħna. Tinsewix din il-ħaġa. Jekk Alla jħobbok, jistgħu jgħidu x'jgħidu u jista' jiġri minnek id-dulluvju ta' turmenti u ta' tbatija. Tinsa qatt Alla jħobbok.